Vagun tal-ferrovija li għal snin twal kien jinsab fl-istazzjon tal-ferrovija f'Birkirkara se jkun restawrat biex eventwalment jerġa' jitqiegħed fil-post oriġinali tiegħu. Ħafna jiftakru l-vagun li xi darba kien parti mill-famuż vapur tal-art li minn nofs is-seklu 19 sal-bidu tas-seklu 20 kien jopera bejn l-istazzjon tal-ferrovija tal-Belt Valletta sal-istazzjon tal-Mużew tal-Imtarfa. Wara snin ta' vandaliżmu dan tneħħa mill-istazzjon u l-Kunsill Lokali ta' Birkirkara kien qed jissieled biex jikseb il-fondi għar-restawr. Bħalissa l-Kunsill Lokali rebaħ il-fondi għalih qed jaħdem fuq it-tender tiegħu veru inna kulħadd Birkirkara kif tafu l-unika pulmun li għadbaqala huwa l-istazzjon. Għandna għalih votati 43,000 euro, ġifiri s-tender kem toħroġ u dal-vagun jibda jitranġat. Il-ferrovija li kienet topera bejn is-seklu 19 u s-seklu 20 kienet ħadet il-fama bħala l-vapur tal-art minħabba li l-magna tagħha kienet titħaddem bil-fwar l-istess magni li jużaw il-bastimenti fuq il-baħar. Kienu jinbijaw biljetti tal-ewwel, it-tieni u t-tielet klassi, bil-prezzijiet ivarjaw minn ċenteżmu għat-tielet klassi u 4 ċenteżmi għall-ewwel klassi li kienu jużaw is-sinjuri. Is-sindku għandha tifkiriet sbieħ ta' dan il-wirt storiku u saħansitra tirrakkonta kif sappostu f'Birkirkara. Li ħajati lura li dal-vakun ġi fit-80ijiet ġo Birkirkara, meta konna żgħira jien konna morru nilabu ġo dal-istazzjon u hemmhekk kien fi stat tajjeb ħafna. Ta' ġi fit-80ijiet ġi moti l-poplu Karkaris, missieri kien ġabu minant xinu tar Birzebbu ġawda għal-poplu Karkaris peress li l-istazzjon kien oriġinjament jgħidu wkoll li l-istazzjon huwa l-unika stazzjon li għandu 2 railings, jiġifieri tmur lem il-ferrovija u tmur law. Kollox kien hemm 8 stazzjonijiet tal-vapur tal-art f'Malta. Dawn kienu l-Belt Valletta, il-Furjana, il-Ħamrun, Birkirkara, Ħattart, San Salvatore, l-Imdina u l-Mużew fl-Imtarfa. Dawn kienu jagħmlu 8 vjaġġi mill-Belt għall-Imtarfa kuljum u 8 mill-Imtarfa sal-Belt.